Wara ħajja devota lejn il-patrun tar-raħal San Nikola, il-qassis fis-Siġġiewi kien jindefen fil-kennierja tal-Knisja Parrokjali. Wara tindif sħiħ ta' din il-kamra taħt l-art li tħaffret fis-sena 1675 ftit qabel beda l-bini ta' din il-Knisja, għall-ewwel darba l-pubbliku kellu l-opportunità li jidħol fil-kennierja waqt Open Day tal-Knisja Parrokjali. L-Arċiprit tal-Parroċċa Father Joseph Grek spjega kif il-kennierja kienet tintuża biss għat-tfin tal-fdalijiet tal-qassisin. Bħala kannierja din tiġi eżatt wara l-artal hawnhekk, fil-kor wara l-artal taħt. Ma din biss, din hija kannierja, mhux kbira ħafna u fil-fatt għalhekk kienu jindifnu saċerdoti biss hawnhekk. Il-komplement ta' nies għax qabel il-Knisja kienet tintuża biex jindifnu n-nies ukoll jisu bħal ċimiterju kienu jindifnu fil-Knisja. Minn hawnhekk, wara garigor twil min-naħa ta' wara tal-Knisja, daw kollha preżenti kellhom l-opportunità li jaraw ir-restawr tas-soqfa tal-Knisja mill-qrib. Il-konservatriċi li qed tmexxi r-restawr tas-soqfa, Agata Grima, saħqet li r-restawr fuq is-soqfa kollha tal-Knisja beda fl-2013 wara li l-pittura tal-koppla kienet inqalet u nstabet mal-art. Hija saħqet li l-pitturi jmorru lura l-bidu tas-seklu 20 u kienu mibdija mill-artist Lazzaro Pisani biex meta miet kompla x-xogħol artistiku fil-Knisja l-artist Carmine Palmieri. Agata Grima qalet li x-xogħol sabiex jiġu restawrati l-pitturi kollha tal-Knisja kien wieħed kbir. Saħqet li l-investigazzjoni fuq il-pitturi kienet importanti minħabba li bosta kellhom partijiet mottijin b'restawr preċedenti u tbabbis li jkun sar fil-pittura matul iż-żmien. Dejjem trid tibqa' tinvestiga qabel ma tieħu deċiżjonijiet fir-restawr. Barra tweħħil għamilna tindif ovvjament u mbagħad issir l-integrazzjoni. L-integrazzjoni b'affarijiet reversibbli u wara nagħtu protective layer biex il-pittura tiġi tkun b'saħħitha u tiġi anka protetta għal-futur. Ix-xogħol fuq ir-restawr tal-pitturi sar kollu bil-ġenerożità tal-benefatturi u lotjiet tas-Siġġiewin. Dan hekk kif huma għandhom il-Knisja l-qalbhom ħafna minħabba d-devozzjoni kbira li għandhom lejn il-Qaddis Patrun San Nikola. Din is-sena l-parroċċa tas-Siġġiewi ċċelebrat ukoll għeluq is-70 sena minn meta ġew inawgurati setta qniben ġodda li kienu ġew manifatturati mill-kumpanija Brittanika John Taylor & Co. Noah Sammut, ġuvnot mis-Siġġiewi li ilu jdoq qniepen passjoni għal dawn l-aħħar 8 snin, saħaq li l-5 qniepen fis-set kollha għandhom isem għalihom bl-ikbar waħda tingħata l-isem Nikolina. Noah rrakkonta kif żjara fil-fonderija fejn saru qniepen fl-Ingilterra ġelitu japprezza aktar il-preġju tal-qniepen. Meta kont hemmhekk bdew jgħidu li wkoll kemm il-qniepel huma xi ħaġa sabiħa u kemm huma importanti u bdew jgħidu li wkoll kemm jiġu flus biex terġu tagħmilhom da żmien bdew jgħidu li jiġu ħafna flus li bejgħet ukoll biex tagħmel qampina waħda li hija l-kbira tiġi kisa 60,000 jiġifieri mhix xi ħaġa li da żmien tista' tagħmel b'xejn. Dawk kollha li żaru l-Knisja tul il-ġurnata nagħtaw l-opportunità li jgawdu l-veduta tar-raħal u l-madwar li joffri l-bejt tal-Knisja. Dan fil-waqt li bosta ħadu l-opportunità li jdoqqu waħda mill-qniepen li hemm f'wieħed mill-kampanari tal-Knisja. Il-modija ta' żmien ma nestiċ ukoll bost esperjenzi li Siġġiewin imdaħlin fl-età b'nostalġija rrakkontaw hekk kif tul id-dawra mal-Knisja raw dak li ħadmu għalih huma u missierietom irrestawrat u kkurat. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.